M'għandix kummenti x'ngħaddi. Il-Ministru Michael Falzon ma kellux kummenti xjati dwar l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali war minn hekk li Times of Malta qalilhom biex jiktbu illi jridu attitudni skomda għall-aħħar fejn l-istess Ministru li snielu kien diġà tneħħa minn Ministru Laburista ma jridx jew ma jistax inaddaf ismu mal-ġurnalisti. Dan kif l-ex xufier ta' Andy Ellul Roger Raġu se jallega illi brabta mal-iskandlu tal-benefiċċji soċjali kien hemm person of trust ta' Falzon illi qallu illi kemm idu Michael Falzon Ministru ma jkollhom trabil qalt. Fuq Facebook il-Ministru qed jiġħad l-involviment tiegħu iżda ma qal xejn dwar il-person of trust. Matul il-jum ta' tlieta, Aġus, illi huwa implikat f'dan l-iskandlu flimkien ma' oħrajn fosthom il-ex-deputat Laburista Silvio Grixti, saħaq illi lura f'Novembru kien kiteb lill-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali fejn infurmhom illi kien jaf personalment dwar l-oriġini tal-frodi kbir fil-ħruġ ta' benefiċċji soċjali għal diżabilità severa u dwar dak li ddeskriva bħala konfoffa li kienet fis-seħħ bis-sem ta' diversi persuni, inkluż uffiċjali politiċi per kompliċità ta' membri tal-kabinett sa mill-2019. Roger Raġu saħaq illi kien lest jikxef bil-ġurament il-5 snin ilu uffiċjal pubbliku fil-Ministeru ta' Michael Falzon u li għadu f'din il-pożizzjoni kien taħ burner phone biex permezz tiegħu biss isiru it-telefonati dwar l-applikazzjonijiet ta' bażi ta' ċertifikati fraudolenti. L-ex xufier ta' deputat Laburista insista li hu kien lest jikxef kif dan l-istess uffiċjal allegatament marka lejja magħruf bħala Gulija u li ngħata position of trust minn Michael Falzon kien riarranġa il-kompożizzjoni tal-Bord Mediku biex ikun iggarantit li dawk li jkunu referuti jgħaddu żgur. Aġus saħaq illi kien lest jikxef ta' ġurament illi kien għadu qed jirċievi l-karti minn għandu sal-ewwel 3 xhur tal-2023 u kien lest jikxef ukoll ta' ġurament illi qallu kemm idum il-Ministru hemm aħna trabil ma jkollna qatt. Iżda din l-email li kitiba lill-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa marċiva ebda risposta bispettur tal-Pulizija jgħidlu biss illi kien teatrin. U dim dawn il-fatti il-Ministru Michael Falzon baqa' jaħrab mill-ġurnalisti u ma ċaħat ebda allegazzjoni magħmula minn Roger Raġus. Għadu fil-Ministru tiegħek? M'għandix kummenti x'ngħaddi. Għad għandek fiduċja fih. Iktbu lis-soltu li tridu intkom. Għaldejn. Meta ħareġ? Mhux se tina risposta fuq xejn. Sussekwentament, matul il-jum tal-erba, Falzon ħass li kellu jwieġeb fuq il-medja soċjali u insista li huwa jiġħad mod kategoriku l-involviment tiegħu f'dan l-iskandlu. Madankollu naqas totalment milli ċara l-affarijiet fuq il-person of trust tiegħu Mark Kallejja. Wara dan kollu ħafna qed jistaqsu. Falzon għandu kontroll fuq il-Ministeru tiegħu u għandu fiduċja f'Kallejja wara dawn l-allegazzjonijiet u fuq kollox. Min se jerfa' responsabbilta ta' dan kollu?